Il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali b'maġġoranza assoluta ta' 54%. Dan f'riżultat storiku li għall-ewwel darba ra l-partit fil-gvern jirbaħ dawn l-elezzjonijiet meqjusa bħala l-aktar diffiċli għal kwalunkwe amministrazzjoni. Kien hemm diversi interpretazzjonijiet ta' riżultat miksub miż-żewġ partiti ewlenin, iżda l-vot tal-elettorat jindika fiduċja bla preċedent fit-tmexxija tal-pajjiż. Fil-fatt jirriżulta li l-Partit Laburista mhux talli żamm il-maġġoranza miksuba fl-elezzjoni ġenerali fl-istess lokalitajiet iżda ikkonsolida l-vot tiegħu f'lokalitajiet diffiċli bħal Ħalsafi u l-Qala. L-istess jgħod għal-lokalità tax-Xara fejn il-Partit Laburista żied b'mod sostanzjali id-distak bejnu u l-Partit Nazzjonalista. Il-vot ta' fiduċja mill-Lawċin kien ikkonfermat bil-kisba tal-maġġoranza fil-Munxar, lokalità tradizzjonalment nazzjonalista li għall-ewwel darba eleġġiet Kunsill Laburista. Ta' min jinnota wkoll il-kisba tal-maġġoranza għall-Partit Laburista fil-Furjana, lokalità li fl-aħħar snin kellha sindku indipendenti. Dan kollu f'elezzjonijiet li se jitniżlu fl-istorja bħala l-ewwel darba li żgħażagħ ta' 16-il sena ingħataw id-dritt tal-vot. L-elezzjoni tal-11 ta' April kienet storika wkoll għal fatt li kienet l-aħħar waħda f'nofs il-pajjiż biex mill-2019 il-kunsilli lokali jiġu eletti kollha f'daqqa għal terminu ta' 5 snin. B'hekk dan kien l-aħħar test elettorali għall gvern u l-Oppożizzjoni qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss 3 snin oħra. Test li l-Partit Laburista għadda b'maġġoranza assoluta tal-voti u li għal darb'oħra kkundanna lil Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista għal telfa elettorali. Nhar il-Ħadd il-Partit Laburista se jimmarka din ir-rebħa b'ċelebrazzjoni quddiem il-Knisja tat Trinità fil-Marsa fl-10:30 ta' filgħodu.